Merħba lil dawk li qegħdin segwuna, jiena Rachel Baldakino u nilqakom għal poddata marka paġna. E, marka paġna kif, kif tafu issa għax ilu għaddej ftit u e, ma' serje ta' konverzazzjonijiet ma' kittiba, ma' akademiċi, ma' riċerkaturi, ħassiba, artisti. Bilan li uh, ftit nofu permezz tal permetz tal-kodba li jħobbu jarraw, il-kodba li għandhom mal album u anke bil-għanu koll li nitlufti tiktar fid dettal fċertu testi maltin, ġifir fil testi tal-letteratura maltija. Il-lum ser nkun edha nitkellem ma' l-professur Stella Borg Barthe, Stella Borgi Barte tallem fil fil-departiment tal-Inglis, fil-fakulta tal-Arti, fil-dan l-Universita ta' Malta, ija ricerka u kittiba u nil-akmana l-lum. Grazie tal-istidintni, grazie. Mela, um, jina nafek pala, pala esperta fil-qasam tal-letteratura -tal postkoloniali, b partikolari uh, fejn titħol il-letteratura mediterranja, u xtaqt il-li, illi niftu, njiħdu yani, ftit biex niftu ftit fuqek, imma qabel rrit noħadnaf ftit passi l-ura. U nistaqsik xwaslek, kurjuza nkun għaf xwaslek għall-istudji letterari u għall-ħajja dedikata l-letteratura t istatijt L-talim, l riċerka letterarja u dakollu li t-involvi. Bix najlek il verità jina wasalt għall-letteratura. Għalix, kalli 6-7 snin, imrat Kelli marda tal-fwit, dak iż-żmien kienu jitrattawa billi tibqa d-dar, tibqa fil-sodda u għamil t tiġifieri t bidu kwasi ta' settembru u rġajt l-mort l l-iskola xi nar Missieri kien sur l-iskola, kien head teacher, kien iġib li l-kodba u jina naqra l kodba eh, u jina naqra. U bdiet u ma għafċ jidrli dak iż-żmien ġifiri. Ta' tfal. Dak iż-żmien bl-Inglis kont naqra, meta kont zaħira ħafna, dik kienet l l lingwa tal-qari tijaj, bat l-iskola, bdejt naqra bil-Malti, kena kodba helwin u koll, ġifiri niftakar konna naqraw fuq ġahan, konna naqraw fuq popol. Kienu, kienu kodba helwin ħafna, li anke dak iż-żmien kontin hobbom u bqajt naqra bil-Malti u koll, anke sadan l-axar bajt nara bil-Malti, għalix letteratura maltija ja tasso ta' għana għal-kollu xumbad. u tasso ċe forsi xie jisem ma dak izminek meta kont ma tifla xu kienem xie, mux neċessarjament ġifiri Malti ta' Naħseb jina. li l dak izmin li li mbat informa il-pijat ħajtek fuq kollox. Għanna li kmux meta kont li zjed niftakar il kienu jkodba, kienu ġeneralment kienu jkunu kodba ta' talim tal-qari. Il-Wild so, Readers, per eżempju, you know, kienem kodba uħrajn, kienem reading books, ma' ftit niftakar minnom, kienu daw ħafna qabel il-Lady il il Bird, you know, Peter and Jane, kienu, kienu, konna xnaqra, kienu kunem kodba xistib. Pero liktar ktar wieħet un li naħseb illi اللi... kont piuttost għibar, naħseb kelli عشر سنين يو انك فول سيه داشن سنة Little Women اللي mm. نفتكر كن لو الكتيب اك تالقبار اللي تسوي في حب ذاك داك الكتيب وزام ميك اها, اها. زام قال ابادني وما ديك الجبدة اللي تراتورة من داك الزمن ما تلقيتنا قات سوا Un bat bqajt ġifri fl studi tijak dejjem specializzajt. Inti studijajt Malta, l-Universita Malta. Però ħjar minn ħafna kif studijajt, jena dik u kienet kombinazzjoni u għu. Għaxina kondi ġam bizzogġa, metan bort l università Ma nċertajt l-raġel tiegħek kien mux tal-li inkoraġini ma kien buttani u id-deċidejt għax kont. nħobb il-letteratura illi nistudja ġifiri b serju l università Sewa. Imma fi żmien jien meta żewġ tien kelli sena, jiġifieri mm. um, ma kinux ħafna it tfajliet li kellhom l-ambizzjoni jew il-ħsieb li jmorru l-università. U llum mal raġunijiet differenti l istudji letterarji isom jintilfu mill-voga anke minħabba ċertu pressjonijiet forsi ekonomiċi u koll. Ma nafx, ma nafx, ovvjament il-film il huwa importanti ħafna, il-television huwa mm. importanti ħafna, نحسب فينا الكتيب يبقى اما الكتيب فورسي يكون الناس جروب تاع ناس فورسي ازار ما بريزامبل بينا... ان اول البش نرى اللي هفنا نكمل الفيلمس اللي يهرجوا في الفات يبداو من كتيب اي انا يدو اللي داك اللي يقراو الكود باو يكونوا نمروين اسبيرو سولتا وما وما يبداو الروتا اكو هفنا درابي اكو مش قلب مقطوع من لتراتور شيء أم... Jider li li uh, wieħed mill-aħħar kodba um, li li publikajt huwa uh, ktib li editjajt flimkien frim, mal professor Ivan Kallus Cross Currents and Postcolonial Memory and Literature FS Shrift for Daniel Massa. Ekku. Wawn, uxek. Iva, ekku, ekku. Ekku. Um, Wawn, xtaqt, uh, niħu forsi ftit minuti mm. biex nifem ftit aħjar xħadek le mumbat li l-letteratura postkoloniali u forsi xie tfisser għalik il-memoria postkoloniali biex jisni nħuftit t idea. Fil-fat, ġifiri, Daniel Massa kien persona illi beda il-postkoloniali Malta, kien għadu jissejja Commonwealth Literature u kien huwa fil-fat li anke meta kontadni studenta jena, fin 1976 bdejt il-kors tiegħi l-università kien diġà qed joffri kors uh, fuq Commonwealth Literature. Sewwa. So... U kien wkoll żminet 1976-1977. u kien wkoll illi f'Malta kien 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 irnexxielu ikun jiġbor konferenza ta' l-ikbar organizzazzjoni li hemm fil-fatt tal-letteratura tal-Commonwealth. L'ACLALS, Association for the Study of Commonwealth Literature so, and Studies, u għamil il-konferenza taħħum so, għawnek. Sewa. Da Dak iż-żmien, forsi kien l-anaf 77, forsi 78. U għanka kienem um, kien uwa il botta ħafna um, uh, diversi awturi maħħum Francis Ebeyer li għan itkelmu fuq l-lum biex jiprezentaw il-xol taħħum għal-din l-udjenza. Kien izmin ġifiri l-Commonwealth Literature kien għet jibda u min interess fih postijiet bħal Leeds u postijiet uħra l-Ingilterra u anke l-Amerika. U kien il-moment il ġust il-Commonwealth l-Amerika u, u sta American, uh, African Studies per eżempju, jonke anke post-colonial studies uh, l-Amerika. Pero fl-Ingilterra, you know, kien hemm dan il-moviment il, li il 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 nafu, jafu iżjed fuq il-kittiba li speċi tam periferija U kien għalek il-li Francis Ebeyer, you know, kien jiprezenta xol tijaw, jidr li li semmiħ, infatti, eħef, the Maltese Janus, u semmi din il-konferenza li kien tant, Iva, kien tant importanti għal dik il-ġenerazzjoni ta' kittiba il-li rridu jilbu bl-Inglis. Sawa, ġifiri kamminti kifu kol Francis Ebeyer So, kontu maħkuma minn anka minn dal-movement letterarju postkolonjali ta' żmien u kol. Francis kien ħafni gbar minn infatti jina l-Francis Evejer l li niftakru kontadni l-iskola kont imbur St. Catherine's ta' Slima kont ninzel, biex naqbat il-karozza tal-linja il-feris u kien ħafna drabi um, ikun L-Ice Bar kien dak-izmin. U ġili kont maħbibti għajni għafni hu kafe. L-Ice Bar, fejn mek il-ferri kien, ġifiri. Maħnafxie kandux jesisti pala kofi xoppi, ġifiri. dam ħafna jesisti l-Ice Bar. Taslima, din Taslima, taslima. Taslima, taslima.

Hello, u kien jaf il-papati għaj bħala teacher u koll, papati William Galia, u uwa kien inserta li kien l-inspektor, dak iżmin, inspektor fl-Education Department, illi kien iżur il-papati għaj u koll u kien uħbib ħafna. Sewa. Kien uħbib. Mela s-set nifem aħjar fejn Minem, bidizla. Sewa, <laughs> jem rabta, jessu <laughs> il il ġajjini tijak un bat il-sucċessi tijak kol fil-qasam letterarju Francis Ebeer u test illi stella għazlet illi li nitkelmu fuq l-lum uċek jidar sewa mela il-ktib Requiem for a Multa Fascist Mela, fim taħjar, insomma, xorta tista naħseb tejd li meta saqsejtek fuq fuq xiex t-ixtiq, lima ma test t-ixtiq niftuftit fl-imkien, xwaslek għal rekwiem ma xnaf li muqrija sew febejer u kol. Il-Francis Ebejer jiena mbaħt, wara ġifiri li spiċċajt l-istudji tijaj għaw Malta u komplejt un insomma l-studja l-PhD fuq il-letteratura postkoloniali, erġajt l-ura li bħala il-postkoloniali -il f-Malta. Uh, u kien emmek il-li, -illi, -illi bdejt ninteressa ruħi ħafna fil-fleffet -fil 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 tal-lingwa uh, kif per eżempju uh, xieġri meta ikunem diġa lingwa u ikunem umbat il-kolonializmu iġib l-Inglis u għal ħafna raġunijiet ikunem kittiba illi jikdbu forsi bil-lingwa tal-pajis il-vernacular il il bis. Oħrajn illi jikdbu bil-Inglis bis. U oħrajn pal e Ebejer li, li kien verament bilingwali. U oh, dik interessatni ħafna jina, jina you know, il-pozizjoni il il tal-lingwa ma, ma lingwi oħrajn, specialment f'ħafna pajizi fl-Afrika oh, u specialment għaw oh U li bdejt eh, namel-kors l-Università l-Studenti T.I. Maltese Literature in English, fejn nitkelmu fuq euh, poeziji u um, anke uh, romanzi eh, miktubin eh, fuq Malta, set, miktubin minn Maltin fuq Malta. Fu Malta Pero bil lingu ingliza. Bil-lingua fejnandek inti il-ofol isu ta' d-dina il-bosta dinamici post-koloniali fejnandek il lingu tal-kolonja. Tal-kolonja dik il tal kolonjalisti li ti għadin jintużaw mil-periferija, kidba mil-periferija. Sewa, u għalek u koll il-lum rekwiem xtaqt li niftħu ftit fuq il-cover interessanti ħafna għandek it-titlu li huwa pjuttost il Requiem for a multa Fascist, fis sens fih iġor ħafna, iġor ħafna. Umbat għandek parentesi or the interrogation, umbat xi ħaġa li jien personalment ma tantx rajta, għandek Reklam, his new powerful Malta novel of fascist love, lust, and intrigue, and the brutal Nazi siege of the islands. I mean, you sensazionali o sensational element, or the drama, plot, kif to say eċitanti ħafna tal ktieb u koll. Unbat għandek titlu li jgħat jahdem isu f'żewġ direzzjonijiet għandek xaħġa ftit ironika or the interrogation unbat il-toqol ta' kull ma' għat jimplika. forsi tkellimna ftit dwar

Rġaqabdu l-eħe. fl ta' s-sebajnijiet jider li. publikat fl-1980. Ekku, eħe, eħe. Pero kien kidbu fl-ħar ġinijiet ta' 1960s. U emmek dik il-kelma di interrogation li għed, mill affat li għed jinterroga ki ija. l identità maltija. Il-setting tal-ktib jgħat fil-1920s u 1930s Malta parti kbira minnu edha fit, fit 20s u fit 30s, dak iz-zmin tal-kwistjoni tal-lingwa. Li kienu kwistjoni, of course, um, li ġabet um, f-konfrontazzjoni kbira il-xuhut mil-Maltin mal-Inglizi. Um, il-fat li il-titlu huwa Requiem for a Malta Fascist, il-fat li għet il-kelma fascist, mux i tal per esempio, f'dak iż-żmien fin-1930s, um, Malta kien klassi ta' nies pjuttost edukati illi kienu iħobbu il kultura taljana, illi kienu illi kienu illi fil fat Malta tkun mal-Italja mhux mal-Ingilterra li kienu jarawa il bot li kienu jarawa protestanta flokkota katolika, u li um, kien ħassewhom illi, illi, illi bil-gvern koloniali كينوا ادين إبعتو، وكينو ادين إبعتو ده الكاستالز. بالزيت نايد لكن اللي وحدة من الفرية اللي بيير الفرية اليوم هو لازليو لازليو في ال 1942 درلينا أه تا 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 الانتليجنسيا كلها وكل كل كتجفري أنريكو ميتسي كل كتجفري لل لل

Mela, il-karatru principali huwa Lorenz. U l tiegħu Paolo Paul missieru hemm referenza għalih u bħala bisa fażiljat ma' u daw kienu nies li kienu konvinti li li Malta posta ma' l italja u grupp minnhom spiċċa u għati lejn Luganda u dan hemmhekk diversi snini ġifieri. Eżat, tiġi firri lazda ta' fascist. Iva, diġa għettim marka minn fejnu ġe ebejjer. Ebejjer, għal I mean, għalmenu fi xol u wieħed jasal l-konklużjoni, specialment dan ikwit li l-pozizjoni tijaw ija mal l-Inglisi. kien intelligence officer u kol mal l-Inglisi, tal-gwerra. Al um, Allura taraħ li huwa miġbut ħafna uh, lej il-kultura Ingliża, mem lebda dubju, U forsi ħafna mill-Maltin nix imisna, kam jkun niftakru koll li kinaw, jina per eżempju nħu il familja tijaj. Il-familja tijaj minnaħa ta' missiri konna kienu izommu mal-Inglizi. U għal ħafna, raġun ittaj bin ħafna. Immentri minnaħa ta' ommi, minnaħa ta' ommi kienu korrado, li dġeju li kienem nisel ukoll koll anke talijan, probabilment illi kienu Italofiles, u su kienu jħobbu l-kultura taljana. Sambad dan bidel kollu, meta l italjani b'daw jitfaw il-bombi għawnek. U bat bat waqfet dik il-sentiment inbidel għal kollox. Qabel ma naddu għal nixtieq nisma biċċa biċċa mit-test, imma qabel ma naddu għal biċċa mit-test, l-istorja, l-istorja hija maqsuma isu so kif qed tgħid inti f'tlet partijiet hija storja ta, ta' tifel jismu Lorenz, hija f'Malta fl-oxrinijiet, um, isu jibda naħseb l-iskola sekondarja fi, fi, fi tletinijiet lejla mbagħad lejl aħħar ta' tletinijiet gwerra u jkun qiegħed l-università il campus tal-Belt. Xi iktar x'inhuma t-temi prinċipali għandu uh, kuġin li fl-ewel isu fil-parti tal-bidu il-kuġin koz mm -hmm. em, jidar il tifell Lorenz miġbut ħafna lejħin kollu jisemmi ma isu għandu relazzjoni ambivalenti mijo ħafna, um, ħafna. Umbat um, isu fil-parti fil ta' tletinit jif fissa fuqħabib ġeddit, pol ha, fu li huwa jissimpatizza ma', ma, ma gruppi ta' pro qabel e, il-gwerra, -il un bat il-periodu -il tal-gwerra fejn e, Lorenz kun sari hopp u jow jat e, jiex ma' kontessa e, russa, kontessa Madvijax. Mela, kif fatt tajjeb ħafna inti, Rachel, Lorenz, li huwa narratur u kol tal-istoria, -meta, meta jibda, infatti, il-proċess tal-edukazzjoni tijaw, bħal ħafna nis jihdu l-bot bil-valuri tal-villagġ il-villaċ terġa. Eżat, għax fl il-parti tal-axfinit, edha fil-villaċ, l-imbat meta jitħol l-Università. Ma jirriċi kollu xaqsam mal-villaċ, ma jirriċi kollu xaqsam ma dal-kuġin ti li huwa su xeħt sempliċi, ħafna, rejection ta' dak l-aspet. Rejection illi li kien ija kolonjali ħafna, illi illi wieħed iħoss illi meta inti ssir edukat meta tibda meta tibda tedukar tinqata minn dak il level ta' r-raħħala biex najtek. Issa um, uh, Francis Ebejerin nifsu uh, the Maltese Janus dak lesse, illi the, the bilingual writer as Janus, sorry, the, the bilingual writer as Janus, Um, jajdinna u għastess um, illi koz jissu so, mish well li embodies il kelma t ta li bil malti mm -hmm. um, dak il identità uh, stunted maltija li kien hemm żmien f'dak iż-żmien forsi anke ta' il li kienet edha sirt taqbida malta biex toħroġ bxie identita propja ta na bej din it taqbida bejn dawk li kienu pro-English u dawk li kienu pro-Italian għax kienet asma kienet asma Ivo, fil din il-asma nka zohroċ em Lorenz jitqabat ħafna mal identità identita personali ma dik politika u kolt jow hinkollu uh, jajt jow jajda bosta drabi fil-ktib imma jiena għandi ħbib interessati fil-politika, imma, imma fil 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 im, jiena minix. U taraħan ka il-kidba fil-momenti għalija l-izbaħ taħħa tiħdok anka f-postit sensuali, erotiċi u jiejt, jiejt u stess, Lorenz, li dawnu ma il-apparti l-biberija u l-mħabba u l-lejaltan, il-sensuali u l-erotiku, il-twiqi għal għal isu ħarba minn din il-ġlieda bejn dali għattejt inti, distanti da identiti, imma u koll minn din il ġlida bejn fejn jiena f'daw il-turbulenzi politiċi kolla, jien minn jien, jiena l-personti publika, personali politika, minni. Ejja d-dua ħalli Ok, mela sa naqra minn Iva, inti jażilt inna mill-ewwel parti tal-kost, eżatt, hija l-ewwel partib it-tifel Lorenz Aduzajr, il-karattru prinċipali, ġifieri, in-narratur m'għandux għadu tifel bilkemm m'għandu għaxar snin u qed jitkellem fuq il-kuġin tiegħu xek jew fuq xi ħaġa li ġrat. U li wieħed jinnota li għal-kem il-kitbajja bl-Ingliż, is-setting, id u huma Tant Malta illi li, -li dict tossa alla voglia il lingua li et usa ebeyaria inglis Next morning, Cousin Cos's kite was hanging torn over the wooden balcony of a house two streets away. Its string snaked over stone balustrades and pigeon coops and roofs right up to the wooden upright to which my aunt tied her washing line. But Cousin Cos was nowhere to be seen we all looked for him, but no one had seen him. thus in the beginning was cos. by the little stream, dry in summer, fast and noiseless in winter, the hut was half hidden by old gnarled vine trees and wild tamarisks. it was more farmhouse than hut, only a couple of rooms and the large kitchen hadn't completely collapsed. some ferrets nested there. It was all dust and cobwebs inside. The doors and windows were a heap of old, rotten wood. Large cobwebs, entangling twigs and leaves, blocked the windows. A frying pan and two earthenware plates lay dusty in a zinc washed up. Besides the ferris there were other mysterious field animals and insects. When the priest passed, he made the sign of the cross. If an old woman happened to pass by, she made sure she hurried as fast as her old bent legs could carry her. Mela, ija nankraw ftit lill min qed isegwina fuq xinu jiġri hawnhekk xed Lorenz x'inhu jagħmel hawnhekk. Hawnhekk li qed naraw hija relazzjoni tiegħu ma' koż dik il dak il il-lajn li huwa maqtuh minn min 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 dak li jiġi u dak li jiġri wara, thus in the beginning was cause li hija indikazzjoni pjuttost ċara li fil-bidu konna Maltin. Mm. Umbagħad tara dik is-setting, tant Maltija, um, dak iż-żink per eżempju, dak il-artin wear plates, um, il-fat il fat il li għandek ftit ilma il-li sajf jinxef kompletament u bat jarġaj jitfaċċa forsi ftit fil-xitwa il-qassis il-li għaddi minn emmek il-rat tas-salib Għet fil-post ġifri li sa jibqa jokkupa l-ukoz f-moħu anka fil-kumplament tal-ktib. Tal-xib. Għax koz jibqa anka meta meta jiddistakkaw l-uħom minn xurxin, jibqa jidirlu, jibqa jħossu, ribu, kull meta jessu moħu jintilef ċertu ħsibijiet l-ewel ma jkunem u huwa u koll, ġifri sewa. Nistaw najdu koll illi koz Isu għandu ħafna min dawk il-figuri oħrajn li insibu fil-letteratura maltija, pero anke dika um, tal-Middle tal, tal, tal East. Um, il Dak il-isu li għajdu lu Clown of God, mm -hmm. li għal bnidem um, tifel dan il-kas sempliċi ħafna, isu kważi kważi ġahan, tajjebek. Um, xorta u ikonuwa li jimbuttom il-karattru, dak li iġri. Lorenz huwa influenza kbira feħu u u li jinbutta min armaja b motan n-konsju min l-n-konsju fil-fat biex jagħmel ċertu movimenti dik ta' bida ma polli t-spicċa jħidji fil-mota poll. Infatti. Akku. em nkomplu naqraw il- Min fejt laqna? Min fejt laqna, On a fig tree growing upon one slope of the valley you could hide and watch the old place through the branches. We never knew why we watched it, and what we expected to see. When the sun grew hot, then you could hear the grass crackling, and the wood of the hut and its stone crumbling some more. When it rained, it seemed to sink deep into the sodden ground. We yelled to each other for comfort and reassurance then ran as if the devil himself was after us once when we yelled we thought we heard a voice answering back we ran to the village and didn't stop until we had slammed the doors of our respective houses behind us safely inside and safely inside inside panted hard for breath cousin cos was in the kitchen with my stepfather they both looked up when they saw me they were both eating Kos laughed his white deep mouth open, my stepfather crossly wanted to know what was all the infernal hurry, but that was before cousin Koss left us, disappeared, and if the grown-ups knew where he had gone, they never told us <laughs> koz jatem, imma koz fejnu. Imma koz pues fejnu, l-identita maltija fejn eħda? fejn ħanabtu il-fittuħa. Il-tiftiċa għall-identita ta' malta. Eżat, u għamnek nista forsi naqleb ftit mistoqsi oħra. x'irwol tħoss li għandu dan il-ktib il ktib bl istoria tħabbat għawi tijaw il-lum? Ġifri, min forsi għat jismana u jishtiq immu rifiċu fil-librerija probabli ħassibu ktar faċilment. ċitħoss li fejn jistaj kellimna? Lilin, ovvjament, mill mizbuħija kifet njidu tal-karatri koz il-mod kif jirrelata natu kasma ma karatri uħra kifet fil-letteratura tal-vant nofsani u dik maltija u il-mod kif nu maqjus minkija u... Isu lible, taf kif isu Kif Kifettejt int, imma em sa' u em saħħa kbira fil karattru u illi tinforma minar arma edha tinforma. Iġifiri għal-daw l-elementi kolla, iġifiri u ktib, belletza u koll. Imma li l-in min dan, zbuhijiet tal-ktib, li l min dan, fejn ikollimna l-um, forsi anka politikament. Ikkellimna, Iva, hafna em kważi kważi ħajda eh, sabiħa li wieħed anke jara wkoll dak li kien jaħseb stess eh, Francis Sebejer stess dwar il-letteratura u dwar l-importanza tal-passat. Infatti din l-importanza tal-passat, speċjalment tal-min ikun kolonizzat għandha importanza um, iżjed ikta iżjed qawwija uh, um, minn fejn ma jkun xem dik id-disruption. Eh, wieħed irid jifhem illi il disruption mill-identità maltija tkun qawwija ħafna fil-kolonizzazzjoni. Fil Biżejjed ngħidlek Rachel ill li ill li jiena fil f'ġenerazzjoni fejn ħafna minna mhux eh, ma kien ikollu l-ebda espożizzjoni għall-istorja ta' Malta. Jiena kont nistudja l-istorja um, fi sekundarja per eżempju, kont stanajd lek kollox fuq fu il-renjanti inglisi ingliżi u d-data tal-battalja ta' Blena. Laqqas biss kien jimportana li Napol, kien, kien ġi Malta per eżempju. Laqqas kien jinteressana wis il-fat li l-kavallieri tant kienu importanti, tant kienu sinifikanti għal Malta. L-ignoranza, jaqtak l-kolonizzazzjoni, specialment fl-edukazzjoni, taqtak mill passat Il-kotba li kien konna ħna kien ikunu kolla Ingliżi, kotba tal-Ingliżi. U ħafna drabi kien ikollok is-sensazzjoni il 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 is illi dak li huwa Malti ma joċ. Aċ, jekk kien huwa in-natura kompletament differenti. Jekk kien huwa temp kompletament differenti. Arkitettura, toro, kollox kien, kien differenti. Wieħa fit-toro. Kollox. U tħossok illi dak li huma malti huwa relevanti. Iva, ġifir għam nekku naħseb illi punt nishtiq nipqan kompli, nkompli niftaħax u għak tibrik nafil li nistaw noħdu f'bosta direzzjoniet. Ma naħseb punt tajjeb fejn nibdew u il-kelma memorja. Jina anka fir-riċerka tiegħi dejjem norbot anka l-etika, issu l tal-riċerkatur, l-etika tal-ħassib, ma mal-mod kif nirrelataw ma l-memoria, l-memoria storika u l-memoria letterarja li hija parti mill memoria storika u naħseb eħem ta' morrun fitxu f'testi bħal dawn, mux bis edin nfitxu għal isu er jo pjaċiri nostalġiċi, ma il-ġarra tal-memoria li hija marbuta u kol ma' responsabilta' etika li il-koll għanna li nfakru fxġara biex anka l-ġejjini ikun informat mill-ħajiet mil passati bħal ta' Franz u l-karatri tijaw. Eh, kif u għed jara, minn u betan ħarsu madwarna eh, l-identita maltija għanna bżon, nġifiri eh, niprotegġuwa, kem jista jkun najnwa, ma' jfistirx il-li għatna nistaw għatna rġaw nkunu kif konna għabel, u mem bżon li namludan dan, laqasem bżon najdu issa millum il-qoddim nitkelmu bil-Malti impossibli l-għagġa għazbis għada tenibli اللي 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 انت ما ما تزاش الانجليز دا اسمك دا you know انك ازيت فلوبي نوتي عم اللي تستا تزال مالتي عال شرطو سيتواتسوني زغور جفي فلوبي نوتي عاي من نها لوهرا اقبنتو اسا اللي احنا مدورين بحفنا حفنا بارانين اريدو نكمبلو كم بيستا يكون داك اللي اللي ماركانا بالانيز دفرنتين li nifthu, li niftħu ovvjament il-rizzonti tagħna u ma nikkorrispondu anke minn bażijiet li nafhom bħal-testi bħal dawn. Grazzi Stella, grazzi kien il-pjaċir tiegħi u grazzi lilkom li smajtuna llum u herqana li narakom il-ġimgħa il il għal imis għall-poddata uh, Nirringrazzjaw lil Dinger Salons li huma l-sponsors ta' dan il-programm.